L-Awtorità tal-Artijiet nediet skema ġdida li permezz tagħha qiegħda taġġorna raġunijiet li għalihom tista' taċċetta tibdil jew tneħħija ta' kundizzjonijiet li jkunu saru meta proprjetà tkun trasferita mingħand il-Gvern, l-Awtorità tal-Artijiet jew entitajiet ekleżjastiċi. Waqt li ħabbar dan il-Ministru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi għal kif dan l-avviż legali li ġie ppubblikat ftit jiem ilu minflok dak li kien hemm l-awtorità tat qafas legali lil pubbliku bi proċedura ċara dwar kif persuna tbiddel xi kundizzjonijiet u xi jkunu l-konsegwenzi finanzjarji biex tagħmel dan. Permezz tal-avviż legali wieħed jaf eżattament x'inhu l-proċess kif ukoll x'inhuwa l-impenn finanzjarju biex wieħed ineħħi dik il-kundizzjoni. Dan qegħdin nagħmluh biex ikollna proċess iktar effiċjenti bħala awtorità kif ukoll il-pubbliku ġenerali illi jista' jkun milqu b'xi kundizzjoni minn daw fil-kuntratti ta' ċens li nataw ħafna minnhom snin twalilu jkun jaf eżattament xi jrid isir u xi jfisser jekk inti tapplika għal dan il-proċess mal-awtorità. Semma kif dan l-avviż legali jinqasam f'żewġ partijiet b'dawk il-proprjetajiet li għandhom sit ta' mhux aktar minn 1500 metru kwadru u dawk li s-sit u aktar minn hekk. Id-differenza bejn it-tnejn il-kalkolu ta' kif wieħed jasal biex iħallas la darba l-awtorità taċċetta li l-kundizzjoni tinbidel. Dan kollu jsir b'valutazzjoni minn periti mqabbad apposta parametri li huma ċari u stabbiliti. Minħabba li hemm ħafna varjazzjonijiet ta' kuntratti anke li nbidlu tul is-snin mal-Gvern u l-Knisja, dan l-avviż legali jagħti s-seta lil bord tal-awtorità biex jikkwalifika liema il-kategorija li taħta għandha taqa' dik il-kundizzjoni. Hemm tipi ta' kuntratti li ġejjin minn riżoluzzjoni parlamentari minn tenders jew irkant fejn dan l-avviż legali mhuwiex applikabbli. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn ġie spjegat it-tibdil il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella irrefera għal kif bl-iskema l-awtorità se tkun tista' tipproċessa talbiet għal soluzzjonijiet ta' problemi antiki marbutin ma' kundizzjonijiet f'kuntratti ta' ċnus li kienu inklużi fi żminijiet qodma u li m'għadhomx rilevanti għaż-żminijiet tal-lum. Semma kif l-iskema nħolqot biex tirrispondi malajr għad-domandi tan-nies b'mod effiċjenti b'mezz ħafif kif ikun ikkalkulat il-ħlas u li jkun ġust ma' kulħadd. Fil-passat, in-nies kważi kienu jaqtaw qalbhom ikomplu l-proċess. Issa inħass il-bżonn li nniedu skema li naqdu lin-nies l-ewwel ħaġa l-applikazzjoni qiegħda online jista' jdaħħalha kulħadd, jista' jkollok lajnuna ta' avukat jew perit jew notar, però qed hemmhekk intuk acknowledgement u fi żmien qasir intuk ir-risposta.